Il-konferma pożittiva tnejn filgħaxija ftit wara tmiem is-seduta tal-Kummissarju Designate Malti Glenn Micallef, l-Europarlamentari Maltin esprimew sodisfazzjon. L-Europarlamentari Nazzjonalisti fiħdan il-Partit Popolari Ewropew qalu ma' TVM News li Sur Micallef prepara ruħu tajjeb u sodisfatti bl-andament tas-seduta. Kien pożittiv ħafna kemm għalina bħala l-membri parlamentari kif ukoll għall-Kummissarju nominat minn Malta. Tkellem tajjeb ħafna dwar il-mod ta' kif se jaħdem fuq il-rule of law u fuq anke l-governanza tajba flimkien naturalment il-kollegi tiegħu fil-kolleġġ tal-kummissarji l-oħrajn u naħseb da jawgura tajjeb. Bħala Partit Nazzjonalista wkoll għalina huwa importanti li hawnhekk ikollna persuni bil-kredibilità u bil-kompetenza biex jollu l-fuq isem Malta u naraw li Malta jkollha aktar influenza. Għax ma ninsewx, jiena hawnhekk qiegħed MEP, membru tal-Parlament Ewropew biex nivvota u nirrappreżenta l-poplu Malti kollu. Però għandna bżonn l-għajnuna wkoll mill-istituzzjonijiet l-oħra, mill-Gvern fil-Kunsill tal-Ministri, mill-Kummissjoni Ewropea permezz tal-Kummissarju Malti. Għall-MEPs laburisti fiħdan is-Soċjalisti u d-Demokratiċi l-istess sentiment. Mhux biss il-gruppi politiċi fiħdan il-kult, imma kellna wkoll 4 kumitati li kienu qegħdin jipparteċipaw ukoll waqt din l-istess seduta u kellhom mistoqsija waħda lill-Kummissarju nominat Malti li huma l-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili, il-Kumitat tax-xogħol u l-affarijiet soċjali u l-Kumitat Leġislattiv tal-Parlament Ewropew, il-Kumitat Juri u l-Kumitat Fem. Dawn l-4 kumitati kollha kemm huma li kienu qegħdin jipparteċipaw kienu sodisfatti wkoll bir-risposti, bil-prestazzjoni u anke l-ambizzjonijiet tal-Kummissarju nominat Malti. Bħalissa għaddejjin ismieħ ta' diversi nominati oħrajn għall-Kummissjoni Ewropea, jiena involut fis-smieħ tal-Kummissarju Trasport u anke dak tal-Innovazzjoni, l-Industrija u l-Enerġija. Naturalment inkunu fejn nkunu fil-ħidma tagħna dejjem inpoġġu fuq quddiem il-prinċipji tagħna. Ġifieri kontra l-one size fits all li npoġġu l-interess tal-Gżejjer ta' pajjiżna l-ewwel u fuq kollox u li nirrispettaw in-newtralità tal-Gżejjer tagħna u li nkunu konsistenti. Jekk inkunu konsistenti fil-Parlament Ewropew, inkunu kredibbli u niksbu r-rispett ta' ċittadini tagħna u anki tal-pajjiżi li lil minna. Ġustizzja interġenerazzjonali, żgħażagħ, kultura u sport. Dan huwa l-portafoll tal-Kummissarju Malti Glenn Micallef illi se jkun ukoll fl-età ta' 35 sena l-iżgħar kummissarju fil-mandat tal-5 snin li ġejjin. F'politika li aħna mdurrijin li naraw nies li għandhom esperjenza twila, għandhom età akbar, qegħdin naraw żagħżugħ Malti illi issa qed jassumi rwol importanti ħafna li jmexxi l-qudiem u jippromovi politika għaż-żgħażagħ. L-aħħar pass, il-vot finali fil-plenarja tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu fit-tmiem dan ix-xahar jistiġilla l-mandat ta' 5 snin tal-kulleġġ tal-Kummissarji Ewropej.